Huma numru ta' persuni li qed jirċievu messaġġi qarrieqa b'ħafna jingidmu minnhom hekk kif il-messaġġi jintbagħtu f'isem kumpaniji Maltin u jkunu diffiċli li tidentifika u mhijiex veritiera. Wieħed mill-messaġġi li wasal għand Net News jgħid li wieħed mhux se jkun qed jirċievi pakkett partikolari bil-posta qabel jitħallas l-ammont ta' €2.59 lil Malta Post. Liema messaġġ wieħed fals blan li jinsterqu ammonti kbar ta' flus. Stqarrija tal-Pulizija fl-aħħar jiem qalet li f'jum wieħed il-vittmi li kkuntattjaw is-Cybercrime Unit ġew frodati iżjed minn €10,000. Meta wieħed jirċievi messaġġi bħal dawn fejn il-Malta Post indikalek biex tafas fuq link sabiex tirranġa dwar posta li tkun qiegħda tistenna, importanti li tinjora u tħassar il-messaġġ immedjatament. Wara għandu jsir kuntatt mal-kumpanija konċernata u wkoll mal-Pulizija u ma jitħallsu ebda pagamenti qabel ikun hemm konferma li dawn ma jkunux messaġġi qarrieqa. Malta Post spjegat li għal xhur sħaħ xi persuni qed jibgħatu messaġġi qarrieqa lill konsumaturi bilan li jingannawhom u jissiltulhom id-dettalji bankarji tagħhom. Malta Post fakkar li hija ma tikkomunikax mal-konsumaturi permezz ta' SMS u insistiet li dawn il-messaġġi huma qarrieqa. Sa Lulju tas-sena 2021, is-Cybercrime Unit fih dan il-korp tal-Pulizija intalab jagħti assistenza teknika f'aktar minn 400 rapport u l-ammont globali li nġibet minn kontijiet bankarji kien dak ta' madwar €400,000. Intant, dan l-istazzjon ukoll waslitlu informazzjoni li fl-aħħar jiem qed jintbagħtu emails personalizzati lil-lat ta' persuni jgħidulhom li huma soġġetti għal ħlas ta' taxxa u jibgħatulhom istruzzjonijiet ta' kif għandhom jagħmlu t-trasferiment tal-flus f'kontijiet biex jiġbru l-pakkett li jkun waslilhom minn barra minn Malta. Wieħed tajjeb li jinduna li messaġġi bħal dawn jafu jkunu folot u għalhekk l-appelli tal-awtoritajiet jibqgħu biex wieħed iżomm il-kawtela.